Il-ħin huwa issa, il-moment huwa issa, il-ħtieġa hija immedjata. Irridu jerfgħu ir-responsabilità issa u jagħmlu dak li l-pajjiż għandu bżonn qed jitlob minnhom. Dikjarazzjoni diretta, dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia fid-dawl tal-informazzjoni xokkanti li ħarġet fil-qrati ta' Malta, Keith Schembri qed jiġi investigat fuq l-assassinju u t-tbabis tal-evidenza. Ta' dak li tfisser demokrazija normali, din hija l-iktar ħaġa intollerabbli illi tista' teżisti f'pajjiż demokratiku u ġġib magħha l-obbligi kollha politiċi. Il-Prim Ministru irid jitlaq illum. Adrian Delia wera kif fid-dawl ta' dan il-President ta' Malta jista' jieħu azzjoni. President tar-Repubblika mhux biss taħt iċ-ċirkostanzi partikolari jagħmel jaħtar il-Prim Ministru ta' pajjiż, imma wkoll ineħħi billi jinstiga il-proċess illi jista' jwassal għal daqstant. Dan mhux biss jeħtieġ l-aġir tal-President imma wkoll tad-Deputat Prim Ministru u membri tal-Gvern biex jerfgħu r-responsabbiltà tagħhom. Dan jeħtieġ biss mhux l-aġir tal-President tar-Repubblika imma wkoll illi d-Deputat Prim Ministru ta' pajjiżna illi il-membri parlamentari min-naħa tal-Gvern jerfgħu ir-responsabbiltà tagħhom. Inutli ikollna dawk illi għada pitada iridu jew qed jittentaw li jkunu fil-pożizzjoni ta' Prim Ministru ta' pajjiżna, jgħidu sa jagħmlu, jgħidu illi huma favur is-saltna ta' dritt, jgħidu illi ħajerfgħu huma ir-responsabilità politika. Il-kap tal-Oppożizzjoni fakkar kif maġġoranza ta' 84% fil-Parlament Ewropew iddikjaraw li l-pożizzjoni ta' Joseph Muscat m'għadix tenibbli u dan mingħajr ma kienu jafu b'dak li ħareġ fil-Qorti ta' Malta li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru qed jiġi investigat. Dan huwa mument delikat, partikolari f'pajjiżna, mument li jeħtieġ li kulħadd jerfa' r-responsabilità tiegħu baqal imma b'impenn favur il-ħalfa li favur il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, favur il-Maltin u l-Awċin, favur l-aqwa ġid ta' pajjiżna u ta' pajjiżna biss. Irridu nintrefgħu mill-ħtiġijiet u l-bżonnijiet politiċi, partiġjani u nagħmlu f'dan il-moment biss dak li huwa ta' ġid għal Malta tagħna. Kien Kutajjar, Net News.